Il-kisra fil-vuċi tal-Annejja, show sal-fniek u l-famuż kelb tal-kaċċa. Dawnu ħafna aktar joffru toma tradizzjonali li ta' kull sena bosta jkunu qed jistennew bil-ħerqa, il-festa tal-Imnarja. Festa li tiġbor taħt saqaf wieħed is-settur agrikolu tiċċelebra dak kollu li għandu x'jaqsam ma' tradizzjonijiet Maltin. Tkellimna ma' Lukas Mikallef, il-President tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti, fejn spjegalna dwar is-26 edizzjoni tal-wirja tal-klib tal-kaċċa ta' Malta u tal-kelb tal-fenek. Hija l-unika wirja li għandna fil-Gżejjer tagħna annwali li hija dedikata għaż-żewġ razzets, iż-żewġ razzets li huma indiġeni għall-Gżejjer tagħna. Il-kelb tal-fenek huwa fl-aħħar mill-aħħar il-kelb nazzjonali u l-kelb tal-kaċċa ta' Malta bħalissa għaddejjin diversi studji biex propju nkomplu nirrikonoxxu, nissalvagwardja u fl-aħħar wara-aħħar nippromovu din ir-razza li hija unika għall-Gżejjer tagħna. Illum għandna l-fuq ma' 50 parteċipant huwa numru sabiħ ħafna. Fl-istess waqt inkunu qed nieħdu wkoll diversi ritratti u anke nieħdu noti ta' tipoloġiji differenti ta' klieb u għal daqsant qed niċċelebraw daw iż-żewġ razzets fil-ġonna sbieħ tal-Buskett u fl-aħħar mill-aħħar huwa mument li nieħdu pjaċir inqattaw il-kol flimkien. Din is-sena l-FKNK ħejjiet inizjattiva li ntlaqet ferm tajjeb dik tal-pastizzi tal-fenek u s-summin, żewġ riċetti li jmorru lura għas-seklu 16 u 18. Riċetti li minkejja li huma meqjusa bħala wħud mill-eqdem dokumentati f'Malta. Niżlu għasel ma dawk kollha li żaru l-Imnarja l-Buskett, tant li sal nhar is-Sibt kienu diġà spiċċawlhom. Tkellimna wkoll ma' Charlon Ellun mill-Malta All Breed Rabbit Club fejn spjegalna dwar x'tinvolvi l-ħidma tagħhom b'mod partikolari dwar is-sehem tagħhom fl-Imnarja ta' din is-sena. Din is-sena wkoll waqt l-Imnarja ġejna invitati biex intellaw wirja l-fnik mill-membri tagħna biex il-pubbliku jiġi u jkun jista' japprezza u jgawdi ir-razzets u kuluri differenti ta' fnik li għaw esebiti. Importanti li wirjiet bħal daw jibqgħu jsiru għax jikkumplementaw it-tradizzjoni tal-Imnarja li għaw kol marbuta mal-fenek u l-pubbliku li jiġi u jattendi għal daw l-attivitajiet ikun jista' igawdi u jara daw ir-razzets u għamliet ta' fnik li għaw esebiti. Fost il-bankarelli ta' ikel tradizzjonali u għana tidwi mal-Buskett iltqajna ma' Charlie Karwana, artist li l-imħabba tiegħu lejn l-arti tixxed propju fl-iskulturi li jagħmel ta' annimali differenti b'mod partikolari żwiemel uħud. L-ewwel nibdihom nagħmel il-mudell bit-tafali, nimpenġu niskeċċa li għandi bżonn, ittieħ il-forma tal-ixtieq inti fimni, għażempju ras ta' żiemel. Mbagħad nieħu forma tiegħu tal-ġibs. U plastik waqt li ħallih li jinxef, irid nerġa' nagħmel forma oħra tal-lakstu jew ta' xi ħaġa oħra biex nieħu biex nagħmel iktar bħalu. Tal-jom mhix fuq xi ġimgħa, titħallihom tal-dettalji li għandek bżonn u tisboħ il-kuluri li tixtieq inti, fimni? Skont il-materjal, skont il-modelli kollhom. Hija kull inkoġġet li tittamli tkun dedikata għalih inkella ma tagħmlux ix-xogħol. Intant is-segretarju parlamentari responsabbli mis-sajt l-akwakultura u d-drittijiet tal-annimali Alicia Buġejja Sajd spjegat kif festi bħall-Imnarja huma importanti ferm hekk kif ikomplu jesebixxu l-ħidma ta' dawk fis-settur u jżommu tradizzjonijiet ħajjin. L-Imnarja li tiġi ċelebrata kull sena hija post fejn aħna niċċelebraw tradizzjonijiet, nagħtu spazju lil kull min jaħdem fis-settur biex jiġi hawnhekk jiċċelebra magħna u sabiħ ħafna li anke tara wirjiet ta' diversi annimali fosthom il-klieb tal-kaċċa u l-kelb tal-fenek Malti, qed naraw anke wirjat tal-fniek, il-bieraħ kien hawn anke kompetizzjoni fuq iż-żwiemel, xi ħaġa sabiħa ħafna illi ikollok ħafna nies li jattendu sabiex jaraw din l-esebizzjoni li nagħmlu aħna bħala gvern ta' kull sena u nħares il-qudiem sabiex inkomplu nkabru l-Imnarja ħalli tkompli tkun spettaklu ta' tradizzjonijiet Maltin.